Back in business. Ek jidirlu li jinsab il-Partit Nazzjonalista il-kap Simon Busuttil. Dan wara li l-partit sofra it-tielet telfa konsekuttiva tiegħu. Din id-darba it-telfa hija fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali u d-differenza kontra l-Partit Nazzjonalista hija ta' 10%. L-akbar telfa li qatt sofra partit fl-oppożizzjoni f'elezzjoni bħal din. Però kien riżultat illi huwa frott ta' ħidma kbira. Back in business. Riżultat pożittiv għall-Partit Nazzjonalista illi qegħdin fit-triq it-tajba. Il-Partit Nazzjonalista ma setax jiċċelebra rebħa f'dawn l-elezzjonijiet. Iżda Simon Busuttil ma ċaħadx li l-ferħ organizzat fis-sala tal-voti huwa tattika sabiex postu bħala kap ma jkunx imminat. Ma taħsibx li dan jista' jkun interpretat bħala briju fals sabiex forsi inti żomm postok bħala kap tal-partit? Ara, l-aħjar ħaġa li tista' tiġri għall-Partit Nazzjonalista hija li l-Partit Laburista jinterpreta r-riżultat kif qed tinterpreta inti. Fid-dawl li l-maġġoranza li kiseb il-Partit Laburista mhix interpretazzjoni, komplejna nistaqsu u weġibna biss biskit perfett. Tinnega l-54% ġifieri? Anke jekk hu tilef b'distak ta' aktar minn 10%, Busuttil qal li r-riżultat juri l Joseph Muscat mhux invinċibbli. Illi Joseph Muscat m'għadux invinċibbli. Meta tkellem dwar il-kampanja elettorali għall-elezzjoni, Simon Busuttil wasal jerġa' jiddeskrivi dak illi possibilment huwa l-akbar skandlu li qatra pajjiżna, dak ta' Giovanna De Bono, bħala tfih ta' tajn. Partit Laburista illi għamel kampanja kbira ta' tfih ta' tajn dwar każ relatat f'Għawdex. Provajna nistaqsu jekk wara ħafna kritika fil-konfront tal-gvern kellux jirbaħ il-Partit Nazzjonalista għalmenu fil-kunsilli lokali. Dr. Busuttil, ma tħoss illi wara sena sħiħa. Erġajna provajna. Wara sena sħiħa tikkritika l-ħidma tal-gvern. Ma tħoss illi l-Partit Nazzjonalista kellu jirbaħ dawn kollega tiegħek li l-elezzjonijiet. għandu l-mikrofonu. Sta twiġibni. Mela, Dr. Busuttil, nixtieq niċċara punt. U provajna mill-ġdid. Dr. Busuttil, wara sena sħiħa tikkritika l-ħidma tal-gvern, ma tħoss illi kellek tirbaħ dawn l-elezzjonijiet? Selmilkom.